Tajb, illum se naqraw porzjoni ieħor illi fih jissemma l-Ewkaristija. Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 10 minn vers 14. Pawlu jgħidilna hekk: għaldaqstant maħbubin tiegħi aħarbu mill-idolatrija. Nitkellem bħalli kieku ma' nies sensibbli. Iġġudikaw intom xi ngħid. It-tazza tal-barka l-imbierku mhijiex xirka fid-demm ta' Kristu. Il-ħobż li naqsmu mhuwiex xirka fil-ġisem ta' Kristu. La darba hemm ħobża waħda aħna l-ħafna niffurmaw ġisem wieħed għax nieħdu l-koll sem minn ħobża waħda. Ħarsu lejn Iżrael skont il-laħam mhumiex dawk li jieklu s-sakrifiċċji ix-xirka fl-artal? Mela xirt infisser? Illi sakrifiċċju offrut lill-idolu u xi ħaġa jew illi idolu u xi ħaġa? Le. Iżda ngħid illi l-ħwejjeġ li jissagrifikaw il-pagani lid-demonji jissagrifikawhom u mhux l-Alla. U ma rridkomx issiru xirka mad-demonji. Ma tistgħux tixorbu t-tazza tas-sit u t-tazza tad-demonji. Ma tistgħux tieħdu sem mill-mejda tas-sit u mill-mejda tad-demonji. Jew qed nipprovokaw lis-sit tal-ġelożija. Jew aħna isħaħ minnu. Amen. Wieħed mill-dutturi tal-Knisja, Agustin ta' Ippona, kiteb hekk: il-Knisja dejjem ikkonsidrat jum is-sit bħala ġurnata ta' ferħ u ċelebrazzjoni. Għax Kristu irxoxta mill-mewt f'dan il-jum. Hija ġurnata għall-insara biex jinġemgħu fix-xirka, jirċievu kelmet Alla u jieħdu sem mis-sagrament tal-Ewkaristija. Dak illi ilu jsir għal 100 snin aħna għadna nagħmluh sal-lum għax din hija l-volontà ta' Sidna illi speċjalment fl-ewwel jum tal-ġimgħa nerġgħu niltaqgħu flimkien sabiex anke nieħdu sem mill-ordinanza qaddisa tiegħu li ħallilna għall-ġid spiritwali tagħna. Ġesu f'dak il-lejl qabel ma sofra, qabel ma prattikament tali nnifsu bħala sakrifiċċju għal dnubietna, flimkien ma' dixxipli fiċ-ċenaklu f'din il-kamra mislufa lilu biex jiċċelebra l-Eid, tkellem dwar demmi tal-patt. Dan hu demmi tal-patt imsawwab għal ħafna, jgħid Marku. Mattew jispjegana aktar, dan hu demmi tal-patt li huwa imxerred għal ħafna għal maħfra ta' dnubiet. Tkellimna diġà dwar din il-maħfra li Ġesu għalna, però nnotaw illi il-maħfra hija miksuba il għaliex id-demm tal-patt ixxerred. Ġesu qed jissemmi dal-patt anke f'Luqa 22 jgħidilna tit-tazza hija il-patt il-ġdid f'demmi li hu msawwab għalikom. Jagħmel enfasi kull darba illi Ġesu bl-azzjoni tiegħu bil-passjoni, bis-sofferenzi tiegħu inawgura patt ġdid. Tajjeb nistaqsu x'inhu dal-patt eżattament, xi sinifika, għalfejn propjament isemmi hawn meta kien miġbur mal-apostli tiegħu. U importanti dan il-patt u l-aktar ħaġa forsi relevanti għalina, kif jorqodni dal-patt? Kif għandi x'naqsam miegħu? Se nippruvaw nieħdu l-ħin tagħna biex nikkonsidraw il-sinifikat tal-patt li Alla għamel magħna permezz tal-Medjatur Ġesu Kristu sabiex aħna ikollna fehma aktar profonda, aktar sħiħa tal-ħidma grazzjuża t'Alla favur tagħna. Tiftakru li Ġesu waqqaf l-ikla mqazza tagħna l-Ewkaristija waqt li kien qiegħed jiekol lejt mad-dixxipli. Xi ħaġa li kienet tradizzjoni ludija illi Mosè kien waqfilhom illi qalilhom din il-ħruġ tagħna l-esodu tal-poplu ludi mill-Eġittu Alla jridna li niċċelebrawha kull sena. Tajjeb, u allura il-festa tal-Eid kienet festa mistennija ħafna meta l-Lud kienu jinġabru flimkien joqtlu l-ħaruf u jiekluh
kellhom il-ċerimonjal tagħhom u Ġesu appuntu bħala ludi jiltaqa' mal-apostli biex jiċċelebra dal-lejt. Lejt kienet tifkira annwali u matul dik l-ikla Ġesu tagħna l-Ewkaristija, tagħna ċ-ċena imqazza illi ma niċċelebrawx darba fis-sena imma kull nar ta' ħadd. Hawnhekk biss naħseb naraw l-importanza aħna avveniment importanti niċċelebraw. Niċċelebraw l-indipendenza ta' Malta, Jum il-Ħelsien, għandna fl-istorja ta' pajjiżna għandna ċerta avvenimenti li ngħidu dawn sinifikanti. U valla pena li nibqgħu niftakruhom minn sena l-oħra. Tinnotaw li Ġesu jridna niftakru fih kull ġimgħa kemm hu aktar vitali il-relazzjoni li aħna għandna ma' Sidna Ġesu Kristu. U Ġesu kif għattilkom jitkellem dwar demmi tal-patt, dan hu demmi tal-patt imxerret għal ħafna għal maħfra tad-dubiet. X'inhuwa patt? Patt huwa ftehim solenni. Fatti fil-Grek, untom tafu li t-Testament il-ġdid inkiteb bil-Grek. Tajjeb, il-Grek kellhom żewġ kelmiet għal patt. L-ewwel waħda kienet sunteke. Sunteke tkun tot għal meta pereżempju għandek żewġ aħwa huma aħwa, mhux wieħed ogħla mill-ieħor jew wieħed iżgħet importanti mill-ieħor. Tajjeb, illi dawna jiddeċiedu illi jridu morru vakanza flimkien. Tajjeb, u waħda tgħid irid imur il-Greċja, l-oħra tgħid irid imur Spanja, mhumiex miftehmin. Imma bħala kompromess allura mmorru l-Italja. Tajjeb, u kemm għandumu waħda tgħid 3 ijiem, l-oħra tgħid ġimgħa u allura mela mmorru 5 ijiem. Tajjeb, u jiftehmu bejniethom jien nagħti ftit, inti tagħtini ftit, inti toħodli ftit, jien nħoddlok ftit. Dik hija sunteke. Meta għandek żewġ partijiet illi qegħdin jagħmlu t-trattattivi bejniethom fuq mejda waħda li għandhom l-istess awtorità, tajjeb, il-patt li Ġesu inawgura mhux hekk. Il-patt ta' Ġesu mhux sunteke huwa diatheke. Diatheke huwa li għandek xi ħadd li huwa superjuri, pereżempju għandek sultan, tajjeb, illi l-sudditi tiegħu u jimponi fuqhom il-patt. U jgħidilhom dan huwa l-patt, m'għandkom ebda dritt tibdluh, tagħmlulu derogi jew kundizzjonijiet, dan huwa l-patt illi jgħod għalikom. U alla fit-tjubitu daħħalna f'dan il-patt tiegħu, patt illi Ġesu inawgura bid-demm tiegħu. Huwa patt pjanat minn Alla, inawgurat minn Alla, ikomplih Alla magħna u jtemmu Alla wkoll magħna. Ġifieri iġibu fil-perfezzjoni tiegħu. Difatti fil-littra lill-Ebrej, kapitlu 13, l-awtur jgħid issa Alla taslim li ġab lura mill-imwiet lil Sidna Ġesu ir-raj il-kbir tan-naġ bid-demm ta' patt etern. Matul il-Bibja jissemmew diversi pattijiet. Tajjeb? Però mhumiex eterni spiċċaw. Issa hawnhekk Ġesu inawgura patt etern. Ifornikom kull ħaġa tajba ħalli tagħmlu r-rieda tiegħu. Ġesu mhux biss daħħalna fih biberja Alla, ma kull jagħtina l-kapaċità biex appuntu noġbuh billi nagħmlu l-rieda tiegħu. Alla tagħna il-pledge jew il-garanzija tiegħu fi Kristu Ġesu. Ġesu permezz tiegħu għandna dħul u Alla rabatna miegħu minħabba d-demm imxerret fuq is-salib. L-istess epistola lill-Ebrej, kapitlu 7, vers 20, tgħidilna illi b'daqshekk kemm ma kienx mingħajr ġurament għax minna waħda dawk huma saċerdoti li saru mingħajr ġurament. Imma minnaħa l-oħra dan qed jirreferi għal Ġesu. Dan b'ġurament minn dak li qallu is-Sid ħalef u mhux se jibdel fehmtu int saċerdot għal dejjem. Ġesu jibqa' l-medjatur tagħna għaż-żmien u l-eternità. Int saċerdot għal dejjem daqshekk ieħor ukoll Ġesu sar il-garanti
ta' patt aħjar. Il-Lut sa dakinhar kienu għadhom taħt il-patt Mosaiku illi Alla tom minn fuq il-muntanja Sinaj. Ħelishom mill-Eġittu u Alla qalulhom issa mela intom ma jkollkomx Alla toħra qudiemi, tagħmlu xbjat minn quxa, veneraw l-ismi, ħarsu s-sibt, qobdu l-ġenituri tagħkom u l-bqija. Dak kien il-patt. Alla ħelishom u Alla allura id-domanda minn għandhom u b'bidjenza. Ġesu hawnhekk sar il-garanti ta' patt aħjar. Biex ingawdu il-sinifikat sħiħ ta' x'qed jgħid hawnhekk. Ġesu il-garanti huwa dak illi jassigurana illi mhux biss idaħħalna f'dal patt aħjar ma jżommna fih. Irridu nikkonsidraw illi kien hemm allura l-ewwel patt. Il-patt il-qadim aħna sejħulu, il-patt il-qadim. Mosè kien il-medjatur tiegħu, kien Mosè li tela fuq il-muntanja Sinaj waħdu u Alla taħ il-twafel tal-liġi fuq żewġ twafel, fuq il-10 kmandamenti fuq żewġ twafel tal-liġi. Mosè kien il-medjatur, irratifika l-patt meta niżel lura għand in-nies. Nisimgħu dwar din il-ġrajja meta Mosè inawgura dal-patt man-nies. Isimgħu fil-Esodu 24. Jgħidlek imbagħad ġie Mosè u qal lin-nies il-kliem kollu tal-mulej u l-ordinanzi kollha. U jieġeb il-poplu kollu bleħen wieħed u qal il-kliem kollu li qal il-mulej se nagħmluh. Alla tom l-10 kmandamenti huma qegħdin iwedu lill-mulej li dal-patt li inti qed tagħmel magħna aħna ħanżommuh. Il-kliem kollu li għattilna aħna se nagħmluh. U Mosè kiteb il-kliem kollu tal-mulej u kmieni filgħodu benartal ftar fil-muntanja u 12 plier skont 12 tribu ta' Iżrael u bagħad żgħażagħ minn ulied Iżrael moffrew sakrifiċċji maħruqa u sagrifikaw oġġiela b'sakrifiċċji ta' sliem lill-mulej. U Mosè ħa nofs id-demm u qiegħdu fil-bwieqi u rraxxax in-nofs ieħor tad-demm fuq l-artal. U ħal-ktieb tal-patt u qrah quddiem il-miġema kollha tal-poplu u qal dak kollu li qal il-mulej il-ġema tal-poplu u qalu dak kollu li qal il-mulej se nagħmluh u nisimgħuh. Għal darb'oħra il-poplu qed jgħid qed iwiegħed illi huma ħajkunu fidili lejn Alla tagħhom. Mosè ħaddem u raxxax fuq in-nies, raxxu fuq in-nies u qal araw id-demm tal-patt li rabat il-mulej magħkom fuq dal-kliem kollu. U hekk il-patt kien inawgurat. Patt li dam sejjer għal 15,000 sena. Meta ġesu mbagħad minflok dak il-patt illi l-Lut kisruh, il-Lut qalu aħna il-kliem kollu li qed ħanagħmluh mulej. Ma għamlu xejn minn dan. Il-patt kisruh. Ġesu għamel patt inawgura patt aħjar. Infatti Ġeremija kien jgħix fi żmien meta l-Lut kienu letteralment insewħ il-mulej. U kienu qegħdin joffru l-offerti tagħhom lir-Reġina tas-Sema u ħafna lat oħra. U Ġeremija qed jgħidilhom jekk tkomplu sejrin hekk Alla se jkeċċikom mill-art illi tagħkom. U difatti hekk ġara. Kienu eżiljati fil-Babilonja. Però Ġeremija tom tama. Mqar meta kienu tant ribellużi kontra Alla, tom tama f'Ġeremija 31 jgħidilna ara jiġu l-jiem meta jien nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Iżrael u mad-dar ta' Ġuda. Mhux bħal patt li għamilt meta ħriġthom minn dar l-Eġittu għax huma kissruh dak il-patt jgħidilna. U jien stmerrejthom. Imma se nagħmel patt billi nqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom, f'qalbhom niktibhomlhom u f'ħtijietom u fil-legalitajiet kollha tagħhom jien ma niftakarx aktar. Huwa patt aħjar, patt illi jwiegħed ubbidjenza illi l-poplu talla jobdieħ u wkoll illi jkun poplu maħfur. Però f'Ġeremija
dik il-profezija sabiħa hemm xi ħaġa nieqsa. Id-demm ma jissemmix. U mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx patt. Hemm weda iva, hemm weda, però hemm dan in-nuqqas. Hemm il-weda tal-patt imma dak il-patt għadu mhuwiex inawgurat. Għadu mhuwiex effettiv. Ġifieri f'termini legali jonqsu r-ratifika. Għandu bżonn ikun ratifikat, għandu bżonn li jiġi fis-seħħ. Mhux sempliċement qed nitkellmu dwar xi ħaġa illi għadha fil-futur. Allura il-patt irid ikun ratifikat. Ġesu meta semma dawn id-demmi tal-patt, id-dixxipli żgur fehmuh li qed jalludi għal xi ħaġa li ġrat fi żmien Mosè. Dik il-ġraja li qrajtilkom. Meta Mosè ħaddem, nofsu raxxu fuq in-nies, nofsu fuq il-ktieb tal-liġi u għallhom dan huwa id-demm tal-patt li Alla rabat magħkom. Ġesu meta qal dan hu demmi tal-patt, il-semmija tiegħu l-apostli bil-fors qalbhom qabżet qabża għax qalu bejnhom u bejn ruhom ġejja xi ħaġa aħjar. Sissa aħna konna f'patt ma' Alla illi ksirnieh, però issa Alla wasal biex jagħmel patt aħjar, patt superjuri. Infatti jaraw kif Pietru jibda l-ittra tiegħu, l-ewwel ittra tiegħu. Qed jgħid li qed jikteb lill-magħżulin, qed jikteb lill-insara, imma araw kif jiddeskrivihom. Il-magħżulin skont it-tarif minn qabel tal-Alla l-Missier. Bit-taqdis tal-Ispirtu għall ubbidjenza lejn Ġesu Kristu u traxxix b'demmu. U min ma jkunx jaf il-patt il-qadim x'ġara fl-antik, jgħid x'diskorsu. Għall ubbidjenza lejn Ġesu Kristu nifhimha. U traxxix b'demmu. Qed ifakkarna illi bħalma Alla għamel patt ma' l-Iżraeliti li kienu mraxxin bid-demm, hekk ukoll issa Alla se jagħmel patt aħjar. Imma darba il-poplu tiegħu mhux ħajkun imraxxax bid-demm tal-oġġiela jew tal-baqar. Ma bid-demm tibnu stess. Huwa patt aħjar u żgur. Għaliex mid-dellijiet issa se ngħaddu għar-realtà. Il-demm tal-patt meta Ġesu semmih ifakkarna f'dal pattijiet bibliċi, pattijiet fil-Bibja illi Alla għamel ma' niesu. Wieħed minnhom interessanti ma' Abraham ġifi allura fil-ġrajja bikrija. Ma' Abraham f'kapitlu 17 vers 9 naqraw Alla għall Abraham int ħares għalhekk il-patt tiegħi. L-Abraham qed jgħidlu int se tosserva, se tonora il-patt li jien qed nagħmel miegħek. Int u nislek warajk minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dan huwa l-patt tiegħi li inti tħares bejnek u bejnhom u nislek warajk. Kull raġel fostkom għandu jkun ċirkonċis u tagħmlu ċirkonċiżjoni u dan ikun is-sinjal tal-patt tiegħi bejni u bejnkom għal darb'oħra mit-tixrid tad-demm. Ċirkonċiżjoni. Stefnu jirreferi għal patt li Alla għamel mal-Lut bħala il-patt taċ-ċirkonċiżjoni. Illum nagħmlu ċirkonċiżjoni aħna bħala ritwal reliġjuż? Le. Għaliex? Għaliex għandna ċirkonċiżjoni aħjar, ċirkonċiżjoni ta' Kristu. Kristu li neħkielna il-ħażen tagħna, illi ġabilna propjament il-maħfra. Allura il-patt możajiku, il-patt li Alla għamel permezz ta' Mosè, illum nsejħulu qadim. Vera? Nsejħulu qadim il għaliex skada. Kien operattiv darba, imma Ġesu warbu u minfloku inawgura patt ġdid. Il-patt ta' Mosè m'għadux effettiv, Ebrej 8 vers 13. Fil-li jgħid patt ġdid, għaddem l-ewwel wieħed u l-ħaġa qed titqaddem u tixjieħ appik tisparixxi.
Infatti dal-kliem inkiteb ftit snin qabel ma it-Tempju f'Ġerusalem kien meqrut għal kollox. U allura ma setgħux isiru aktar sakrifiċċji ta' bejjem fuq l-artal. Il-patt il-qadim ġie fix-xejn. Issa, il-patt il-ġdid illi ħabbar Ġeremija huwa inawgurat u ratifikat bis-sakrifiċċju li sar fuq il-Golgota. Daqshekk huwa importanti. Li aħna kull darba li niċċelebraw l-ikla mqazza qegħdin niftakru u qegħdin nitennew fil-qlub tagħna. Illi Alla bis-sakrifiċċju ta' Ibnu Ġesu irratifika patt illi fih iwedna l-maħfra. Maħfra totali, aċċettazzjoni qudiemu, ġustifikati bid-demm ta' Ibnu Ġesu. Fil-qedem kif tafu l-patt kien issiġġilat bid-demm tas-sakrifiċċju. Ma kienx imorru għand notar biex allura jiffermaw u id-dokument isir legali. Però Alla meta għamel patt ieħor ma' Abraham fil-Ġenesi 15. Huwa wieħed mir-rakkonti l-aktar sinifikanti. Abraham kien inkwetat illi Alla wedu tarbija, però kien xieħ u baqa' jixjieħ u Abraham qallu fejn it-tarbija għax il-werriet tiegħi huwa Eliezer ta' Damasku, m'għandix wild. Ġifieri kien super xieħ u martu qatt ma seta' jkollha tfal. Abraham kellu problema quddiem għajnejh. Kif jista' jkun illi Alla se jwettaq il-weda tiegħu? U Alla qallu oħroġ mit-tinda tiegħek. Ħares li s-sema. Kapaċi toddom il-kwiekeb daqshekk se jkun nislek. Alla qed jassigurah illi il-weda li tajtek jien se nonora. U Abraham emmen imbagħad lill-mulej u l-mulej għaddulu għal ġustifikazzjoni tiegħu. Abraham emnu lill-mulej. Għalkemm ma setax ifassar u jpenġi u jsib soluzzjoni għal dil problema. Illi Alla bażikament qed jgħidlu nislek se jkun bħal ramel li hemm fuq ix-xatt. Nislek ħajkun daqs il-kwiekeb tas-sema. Meta m'għandux wild. Jew li ħanatik dil-art li inti qed fuqha. Meta wasal fi xjuħitu u hemm 7 ġnus li qegħdin jagħmlu fuq dik l-art, l-amurin, il-Periżin, il-ħewwin, kull tip ta' nies kien hemm fiha. Ċertament ma kienx tiegħu. U miet Abraham mingħajr ma saret tiegħu l-art. Dak ifisser li Alla qatt jagħtilu fil-futur lill-Abraham. Fil-qawmien mill-mewt, l-Abraham u l-dawk li huma uliet Abraham għax jemnu f'Alla bħalma jemmenu il-wedi tiegħu ikunu imwettqa ċertament. Abraham rid konferma bħalli kieku rrid il-ferma tan-nutar u Alla tajjilu dil-ferma. Isimgħu kif tajjilu. Alla qallu jiena l-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin. Ħriġtek minn art twelidek mill-Mesopotamja. Biex nagħtik dil-art ħalli tirrita. U qal sidi mulej, kif inkun naf li nirrita? Kif inkun naf? Qed tgħid li għandi da dokument imma mhux iffermat. Okay? U għallu ħudli oġol ta' 3 snin, moza ta' 3 snin, bodbot ta' 3 snin u gamima u beċċu. Imbagħad ġiblu dawn kollha u qasamhom min-nofs u qiegħed ukoll kull wieħed quddiem in-nofs l-ieħor iżda la safar ma qasamhomx. U x'ħin it-tjur niżlu għal fuq l-itzma Abraham beda jkeċċihom. Tant dam jistenna li anke t-tjur tal-ajru bdew jippruvaw naqrulu dawn il-bejjem li qasam min-nofs. U x'ħin kienet nieżla x-xemx, nas kbir waqaf fuq Abraham u wara biża ta' dalma kbira waqaf fuqu. U Alla qal Abraham kun naf ta' bilħaq li nislek ikun barrani fart mhux tiegħu u mjassar u jaksuhom għal 400 sena. Il-twettiq tal-weda kienet se ddum. Alla kien ħajtih nisel kotran
imma se jkun mjassar għal 400 sena. U inti tmur għand missirietek bisliem, inti ndifhem fix-xuħija tajba. U xorta waħda il-weda tiegħu Alla jkun għadu ma wettaqiex. Ma fir-raba nisel u ma jerġgħu jiġu hawn għax il-ħażen tal-Amurin għadu mhux mitmum. U ġara x'inniżlet ix-xemx u dalam illi kenur daħħan u torċa taqbad għaddew minn bejn dawk il-qasmiet. Alla fis-simbolu ta' dan it-torċa tan-nar għaddew minn qasmiet tal-annimali. Meta Abram kien riqed, Abram ma għamel xejn. U Alla qallu jekk ma wettaqx il-weda tiegħi, jiena mmut. Alla ma jistax imut. Daqshekk huwa ċert illi Alla se jwettaq il-weda tiegħu. Dakinhar il-mulej isimgħuha intrabat patt ma' Abram billi qal nislek jien tajt l-art xmara tal-Eġittu sa xmara kbira xmara Eufrat. U għadda sallum dik l-art mhix tagħhom. Alla se jagħtiha lill-poplu tiegħu meta Ġesu jirritorna, mhux biss jagħtina l-art ta' Iżrael, jagħtina d-dinja kollha. Jekk jiena wiedek fl-aħħar tax-xahar antik 100 euro, u jasal l-aħħar tax-xahar antik €1,000,000, ma tgħidlix ma żammejtx il-weda tiegħek. Żammejta u oltre milli żammejta. U hekk ukoll Alla jagħmel magħna. Aħna ngħidu din hija possibbli, is-sitwazzjoni possibbli. U Alla jgħidilna irid immut jien biex tkun possibbli. Alla mortali ma jmutx. Għalhekk Ġustinu l-Martri dana kien apologista tal-Knisja fit-tieni seklu miet fil-sena 150. Kien jgħix Ruma. Kiteb hekk ara dan il-patt li sar l-ewwel ma' Abraham u mġeddet u mwettaq fil-Messija li fih in-nazzjonijiet kollha tad-dinja huma mbierka. Il-fidili huma werrieta tal-wedi magħmula lil Abraham mhux skont il-liġi, iżda skont il-weda u l-fidi fi Kristu. Min se jkun parteċipi, min ħajkun benefiċjarju f'dan il-patt Alla? Dawk illi jafdaw fi Kristu Ġesu. Illi qal dan hu demmi tal-patt imxerret għal ħafna. Mela, f'Ġeremija kif għadna l-patt qisu huwa dokument legali imma għadu mhux iffermat u laqas hemm xhieda. Fejn huwa d-demm Ġesu għalinna finalment dan hu demmi tal-patt. U allura hekk ħabbar illi dak il-patt huwa ratifikat, huwa validu, huwa invoga. Dak il-patt illi idaħħalna f'relazzjoni ħajja mal-Alla. Dak il-patt illi jiddikjaralna l-Evanġelju. Il-bxara tajba l-intervent Alla għal-ġid tagħna. Bħalma ġien inkantaw, smajt ġraja wisq qadima. Kif intbat fed-dejja xmana kif taħajtu fuq Golgota biex jiksbilna l-ħelsien. Smajt dwar is-sofferenzi, tabba u bil-pjena tagħna. Imbagħad minn dnubi jiena ndimt u r-rebħa sibt jien fih. Ir-rebħa biss fi Kristu li fdini għal dejjem. U feċni u xtrani bid-demm l-iżjed prezzjuż. Id-demm tal-patt. Kien l-ewwel hu l-ħabni u kullun jistħoqlu. Il-fidwa kisibli hu għax-xorb huwa il-kies. Ekku l-Ispiritu Santu allura iwassalna biex nibbenefikaw minn dan il-patt. Kif nibbenefikaw minnu? Billi nirċievu l-ewwel nett l-abbiltà biex nemmnu fi Kristu. Qed tifhem? Araw kif nies oħra jisimgħu l-Evanġelju u jtuh bis-sieq, vera? U jgħidu ħallini m'għandix bżonn ħrejjef. Qed tifhem? Għalina huwa tant għażiż, għalina huwa t-tama tagħna, kif ġranek hija l-ħidma tal-Ispiritu Santu fil-qalb tagħna. Jagħtina l-fidi, jagħtina l-indiema biex induru mid-dnub, jagħtina l-maħfra, waslilna l-ġustifikazzjoni minn għand Alla, il-fidwa, il-ħajja eterna, kwalunkwe barka li Alla għandu permezz tal-patt tiegħu l-Ispiritu Santu iwassal lilna. Allura fl-ikla tal-mulej
اللي nċelebraw minn ħadd għal ħadd niftakru f'dan id-demm tal-patt. Ġesu jridna niftakru. Dan u demmi tal-patt. Meta naslu biex nixorbu mill-frott tad-dilja, dan u demmi tal-patt imxerret għalikom. Bħalma nkantaw bil-ħalfa u f'demmu it-testament gerfan għal fuq wisq fedalment. Ferruħna ċċedi jekk malajr ma nsibuh. U xrat il-ħajr. Għalhekk aħna ngħidu illi l-ikla tal-mulej hija propjament ikla. Ikla għandek bżonna jekk ma tikolx tibda tiddajjef, vera? Tibda tiddajjef, issir marradi, ma tkunx kapaċi tmur għax-xogħol, għax ġismek m'għandux in-nutrienti bżonn jużi. Hekk ukoll għar-ruħna għandna bżonn li nieħdu sehem minn din l-ikla, għax hija ikla għar-ruħna, għas-sosten ta' ruħna. Ġesu Alla inawgura l-patt, il-patt il-qadim kien dell tal-ħwejjeġ tajba li kellhom jiġu f'Ġesu Kristu. U ngħidu dell, ġifieri il-patt il-ġdid huwa patt wisq aħjar il Ġesu għamel tajjeb għal dal-patt. Bih aħna nitbierku. Alla huwa l-awtur tal-patt, Ġesu huwa l-intermedjarju. Ġesu huwa il-bejjien. Alla fuq naħa li huwa offis bid-dnubietna, aħna fuq naħa oħra aljenati minn Alla. Ġesu huwa dak li jaqbad li t-Alla u li t-tana u jressaqna flimkien. Jaqadna flimkien. Kif? Dan u demmi tal-patt. Imxerra tal-ħafna għal-maħfra tad-dnubiet. Dak huwa l-kapulavur tal-Kalvarju. Ġesu illi huwa kostitwit il-medjatur. Dak illi iressa lil-ħalliq u l-ħlejqa flimkien. Li jaqgħadhom flimkien, jirrikonċiljhom flimkien. Ebrej 9 vers 15. Minħabba fekk Ġesu huwa l-medjatur ta' patt ġdid. Ħalli l-imsejħin jirċievu l-wirt etern mwiet. Wirt etern. Mhux sempliċement biċċa art fid-dinja bħalma hija Iżrael. Alla semmilu ħantik dil-art mhix mara Nil sal-Ewfrate. Imma l-ħajja tiegħu wisq aktar minn hekk. Dak huwa biss dell ta' ħwejjeġ tajba li għandna fi Kristu Ġesu. L-istess ħaġa Ebrej 12 vers 24 jgħidilna li aħna l-insara ersaqna lejn Ġesu. Dak huwa li għamilna nsara, ersaqna lejn Ġesu. Poġġejna il-fiduċja kollha tagħna fih, il-medjatur ta' patt ġdid jgħidilna u lejn id-demm imraxxax li jitkellem ħwejjeġ aħjar mid-demm ta' Abel. Għal darb'oħra, id-demm imraxxax. Bħalma Mosè qabad lis-sopu u raxxax in-nies bid-demm. U Pietru jgħidilna li intom msejħin biex tobdu Ġesu Kristu u titraxxu b'demmu, għabek jiġi semmi illi ersaqna li d-demm imraxxax. Jekk m'intix imraxxax bid-demm tal-ħaruf, ma għandek ebda relazzjoni mal-Alla. Int mitluf, int barra mill-patt tiegħu. Dak id-demm imraxxax jgħidilna li jitkellem ħwejjeġ aħjar mid-demm ta' Abel. Abel tafu l-istorja ħuh Kajin qatlu għax kien jgħir għalih u għallu fejn hu Abel? Għallu ma nafx għallu minn nassa taħija. Għallu x'għamilt? Alla, x'għamilt? Id-demm ta' ħuk qed jgħajat li mill-art għal vendetta. U veru, għax kien demm innoċenti. Però d-demm ta' Kristu jgħajat il-Alla għal maħfra tagħna. Għal maħfra tagħna. X'differenza? Il-patt li Alla daħħalna miegħu permezz tad-demm ta' Ibnu Ġesu jobbligana illi nobduh l-Alla. U nobduh b'inizjattiva. Nobduh predisposti, ferħanin illi nobduh. Għaliex Alla ipprivileġġjana tant. Id-dmir tal-patt hemmhekk qiegħed. Meta niklu mill-mejda mqazza illi Ġesu waqqaf għalina, qegħdin bħalli kieku naħilfu solennament qudiemu li aħna se nkunu fidili lejh.
Meta nitkellmu dwar sagrament kif qedtilkom milux. Sagrament huwa ħalfa ta' lealtà. Ħalfa ta' lealtà. Għalhekk Pawlu jgħid ma tistgħux tixorbu t-tazza tas-sit u t-tazza tad-demonji. Ma tistgħux tieħdu semm mill-mejda tas-sit u mill-mejda tad-demonji. X'qed jgħidilna? Qed jgħidilna jekk aħna se nersqu mal-mejda tas-sit u niċċelebraw il-patt illi hu inawgura b'demmu stess, impossibbli nkomplu naħsbu li nistgħu nafġu u nistgħu nkomplu appuntu nafġu fid-dnub jew kwalunkwe ħaġa dubjuża quddiem Alla. Il-patt jobbligana biex nobdu lill-mulej. L-ikla tal-mulej Ġesu waqqafa kif għadna biex tkun osservata minn ġenerazzjoni għall-oħra, kull fejn kongregazzjonijiet tiegħu huma fid-dmir illi jiċċelebraw dil-ikla l-ewwel nett bħala tfakkira perpetwa ta' Sidna Ġesu. Il għaliex jekk ngħidu li aħna nsara, imma l-Ġesu ninsewh, qed tifhem x'tip ta' Kristjaneżmu, Ġesu huwa l-bidu, iċ-ċentru u t-tmiem tal-fidi kollha tagħna. U allura rridu niftakru fih bħalma jgħid Calvinu l-ikla tal-mulej hija mirja li fiha nikkontemplaw lil Kristu msallab għalina b'mod tant ċert bħalli kieku hemm qiegħed viżibbilment quddiem għajnejna. Ġifieri Alla jrida li meta naraw u nosservaw il-ħobs u l-inbit qegħdin naraw turija, qegħdin naraw kommemorazzjoni ta' dak li seħħ darba dejjem fuq il-Kalvarju, mhux hekk biss. L-ikla tal-mulej wkoll it-tnedija tas-sakrifiċċju tiegħu nnifsu f'mewtu. Qegħdin nipproklamaw, qegħdin inxandru il-mewt tiegħu sakemm jerġa' jiġi. Mewtu saħħet darba għal dejjem u nafu illi issa li miet il-mewt ma taħkimx aktar fuqu. U li huwa ħaj għal Alla. Biex jiddikjaru jgħid jiena huwa l-alfa u l-omega. Kont mejjed imissa jiena ħaj għal dejjem ta' dejjem. Li kien tal-mulej ukoll Ġesu waqqafa biex jikkonferma lilna l-fidili tiegħu fil-benefiċċji kollha ta' mewtu. Bl-ikla tal-mulej nibdew insiru aktar grati, aktar thankful, illi Alla tagħna tant benefiċċji, tant barkiet fi bnu Ġesu. Għal darb'oħra nikkwota x'jallem Calvinu. Giovanni Calvinu, riformista tas-seklu 16, għandu preżentazzjoni brillanti dwar l-ikla tal-mulej. X'inhi, xi tfisser, ta' min jafdaħ il għaliex vera jolqot il-musmar fuq rasu biex ngħidu hekk. Calvinu jgħid fiċ-ċena mqazza Kristu jiġdilna illi hu ħaġa waħda magħna u aħna miegħu. Hekk illi kull ma għandu Ġesu huwa tagħna u kull ma għandna aħna isir tiegħu. Dik il-komunjoni intima, mill-aktar intima. Bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu illi kull min jemmem b'Ġesu isir spiritu wieħed miegħu. Xi ħaġa li nesprimuha l-aħjar fl-ikla imqazza. Calvinu jkompli jgħid il-funzjoni ewlenija tal-Ewkaristija hija li tissiġilla u tikkonferma li l-ġisem ta' Kristu ingħata għalina, demmu imxerret għal maħfra ta' dnubietna u li issa aħna imsieħba miegħu hekk li kull ma għandu Kristu jappartieni għalina. X'għandu Kristu? Kristu għandu l-perfezzjoni tagħna. Aħna perfetti bih. Kristu għandu l-maħfra għalina, iva, mela dik il-maħfra ingawduha. Kristu ma jmut qatt, mela aħna wkoll ma jmut qatt, bħalma qalu stess. Għaliex jien ngħix, intom se tgħixu wkoll. Ngħixu bih u miegħu. Calvinu jkompli jgħid l-ikla mqazza hija mogħtija lilna bħala bankett spiritwali, bħala ikla, pranzu, rik, li tista' tersa u tiekol. Fejn Kristu joffrilna lilu nnifsu bil-benefiċċji kollha tiegħu. Aktar minn hekk, l-ikla tal-mulej
Alla tajjilna biex isservina bħala nutriment spirituali, nourishment, li għandna bżonn li r-ruħ tagħna tkun magħlufa b'xiex se nagħrfuha, x'se nitamaw għar-ruħna. Bl-ikla tal-mulej. Calvino jgħid il-ħobs u l-inbit huma sinjali viżibbli li jirrappreżentawna l-ikel inviżibbli li nirċievu mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Iċ-ċena tal-mulej ingħatatilna biex titma' l-fidi tagħna. Kif ħan nitema' l-fidi tagħna? Ċertament bl-iskrittura mqazza, dik nafuha, konvitti minnha. Imma l-fidi tagħna wkoll tiġi mitmuha kull darba li aħna nersqu madwar l-ikla tiegħu. Iċ-ċena tal-mulej ingħatatilna biex titma' l-fidi tagħna, issostnina fid-ġufijietna. Għal min ikla tal-mulej għal dak huma dgħajfin. Sakemm għadna fuq dil-art aħna dgħajfin. Neħtiġuh lil Ġesu kontinwament, regolarment, minn ġurnata għall-oħra. L-ikla tal-mulej issostnina fid-ġufijietna u tagħtina il-ħajja f'komunjoni ma' Kristu nnifsu. L-ikla tal-mulej ukoll ingħatat biex tesprimi l-ingaġġ aktar kotran tagħna u l-impenn għad-dmirijiet kollha illi misna nuru lil Sidna Ġesu. U għal jidħol il-patt għad darba oħra. La darba Alla resaq lejna u għallina danu l-patt li ħan nagħmel magħkom. Għandikom qalb ġdida, se naħfilkom dubjietkom kollha. U aħna d-parti tagħna x'inhuma l-obbligi tagħna illi aħna nurruh u bidjenza grata, fedeltà fil-mixja kollha tagħna. Finalment, l-ikla tal-mulej ukoll ingħatat biex tkun rabta ta' komunjoni, rabta ta' ħbiberija miegħu u ma' xulxin. Ma' Sidna u Salvatur kif ukoll ma' xulxin. Għalhekk l-ikla tal-mulej hija waħda mill-affarijiet l-aktar effettivi biex il-Knisja tibqa' maquda unita fil-fidi. Għaliex? Għax meta nersqu ninsew id-differenzi tagħna, ninsew dak li huwa trivjali, dak li huwa bla importanza u nikkonċentraw ruħna fuq dak li huwa essenzjali għar-ruħna. X'inhu essenzjali għar-ruħna? Dan huwa id-dem tal-patt imxerra tal-ħafna għal maħfra nubiet. Dak huwa li huwa indispensabbli għalina. U allura fl-ikla tal-mulej aħna nesprimu din il-komunjoni tagħna miegħu. Calvino jgħid Kristu huwa l-uniku ikel għar-ruħna. L-uniku ikel għar-ruħna. M'hemm ebd ieħor. U għalhekk il-Missier Smewwieti jistedinna biex nersqu lejn ibnu sabiex moħħija bix-xirka tiegħu. Xiġifieri moħħija, refreshed. Il għaliex wara ġimgħa illi tmur għax-xogħol u titħallat ma' nies mitlufa u tikkumbatti ma' tentazzjonijiet u tiġġieled il-ġlieda tajba tal-fidi tħossok mifni, tħossok għajjien, għandek bżonn refreshment. Vera? Fejn ħansibu dan il-refreshment? Fejn? Ersaq mal-mejda biex ruħek tistaħja, biex ruħek tkun moħħija. U dejjem niksbu enerġija ġdida jgħidilna Calvino. Niksbu enerġija ġdida, għandna bżonn ħajdu hekk xott ieħor biex nibqgħu bil-ħarsa tagħna fuq Ġesu. Mingħajr ma nqalgħu minn fuqu. Niksbu enerġija ġdida għas-servizz sakemm naslu għall-immortalità smewwitija. Għalhekk Ġesu jgħidilna li nibqgħu nagħmluha sakemm jerġa' jiġi. Sakemm jerġa' jiġi għandna bżonna. Iċ-ċena mhijiex sempliċi sinjal, iżda siġill tal-komunjoni li aħna għandna ma' Kristu. U pledge li huwa tagħna, Kristu huwa tagħna daqskemm aħna tiegħu. U di toġobni. Il-ħobs li jirrappreżenta il-ġisem ta' Kristu moti għalina. U aħna moti għalilu. Jalla l-mulej iwassalna biex napprezzaw dal-ħwejjeġ. U
nirriflettu ħafna fuqhom il għaliex jgħoddu huma ta' benefiċċju għal l-avvanz tagħna fil-fidi. Li biex naqduh aħjar lil mulej hemm bżonn li narfu x'għamel għalina. Anja li s'issa qatt ma kantajnija ma fil-futur jekk Alla jrid tinkantawha. Tajt hekk ara. Smajt kelmet il-grazzja tiegħek bruħ ġwejda b'umiltà. Allura sit tiegħi ħaruf narfek fil-verità. Ġismek miġruħ biswat mulej, ikel smewwiti hu. Ukoll nieħu t-tazza tal-patt sabiex niftakar fik. Nieħu t-tazza tal-patt kif qal innu stess. It-tazza hija demmi tal-patt. Lord taż-żebbuġ ma ninseħqat, hemm dħalt fil-kbir konflitt nos u niftakar iva rrid kif kont għalija afflitt. Meta lejn is-salib indur fuq Golgota nistrieħ. Għad-dnub darba l dejjem mitbuħ jew offrut bil-fors niftakar fik. Niftakar fik u fl-ġiħat u nħabtek lejja sit. Sakemm jibqa' l-polz u n-nifs jinsa niftakar fik. U la jitmermu nruda x-xoftejn u moħħi ma jtinix la tiġi fir-renju tiegħek. Iftakar fija ja sit. Bħalissa niftakru fih. U konvinti li meta jirritorna u jiftakar fina, jarafna il għaliex l-imħabba ta' ruħna u l-fiduċja ta' qalbna hija fih li xerret id-dem tal-patt biex jirbaħna għalih nifsu.